Il-Kunsill Lokali tal-Qala b'maġġoranza Laburista se jappella mid-deċiżjoni tal-Awtorità tal-Ippjanar li approva l-permess ta' żvilupp ta' villa fl-inħawi tal-Muxi fil-Qala. Is-Sindku tal-Qala Paul Buttigieg saħaq li dan l-iżvilupp mhux floku għax jinsab żona barra mill-limitu tal-iżvilupp. Illum ġejna l-koll bħala Kunsill biex nuru l-għadab tagħna għal din l-applikazzjoni fejn nemmnu bisħieħ li ser tirrovina l-ambjent. Applikazzjoniet bħal dawn meta għadna kollha bħala Kunsill irnexxielna nelbuhom għal ġid tal-Qala. L-iżvilupp proposti jrid ibiddel 31 metru kwadru ta' kamra rurali f'villa f'nofs il-kampanja tal-Qala. Intant fi stqarrija l-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi qalet li fil-prinċipju dan l-iżvilupp huwa inaċċettabbli. Qalet li l-approvazzjoni ta' permessi bħal dawn jiftħu preċedent għal żviluppi futuri f'żona sensittiva bħal din. L-era spjegat li l-binja eżistenti tikkumplementa mal-karatteristiċi taż-żona rurali mal-kosta u għalhekk m'għandix tinbidel fi żvilupp ġdid. L-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi saħħet li l-oġġezzjoni tagħha ġew sostanzjati permezz tal-vot kontra l-applikazzjoni miċ-Chairman il-Professur Viktor Għaxa. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.